Bħalissa f'pajjiżna għandna sitwazzjoni mill-aktar kritika li qed wassal għal atmosfera ta' kajos, konfużjoni u tensjoni. Sostna dan il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija waqt konferenza tal-ħabbarijiet fejn irrefera għal rapport tat-Times ta' Londra li seħ lil pajjiżna an island of corruption. Ir-reputazzjoni li dan il-pajjiż tant tħabat sabiex bena qed tinħatt u tisfa fix-xejn f'qasir żmien. Dak li ftit tal-ġranet ilu qalilna d-deputat Prim Ministru Chris Fearn l-ħsara għar-reputazzjoni ta' pajjiżna dal-waqt se tkun irreparabbli, qegħdin narawh iseħħ quddiem għajnejna sija b'sija. Dan qed joħloq sens kbir ta' inċertezza f'pajjiżna u fost il-ħaddiema, l-investituri Maltin u barranin. Adrian Delija qal li s-sitwazzjoni komplet taggrava meta l-qorti poġġiet taħt inkjesta maġisterjali lill-Ministru Edward Cicluna u lill-eks Ministri Chris Cardona u Konrad Mizzi. Dalodu l-qorti permezz tal-imħallef Edwina Grima ikkonfermat l-inkjesta maġisterjali għar-riċerka tal-verità u biex jinġabru jiġu preservati l-provi kollha li jistgħu jistabbilixxu jekk verament seħħ xi reat u fil-każ jistgħu jiġu identifikati persuni li għandhom jiġu investigati ulterjorment mill-Pulizija Eżekuttiva jew inkella li għandhom jiġu mixlija bil-Kommissjoni ta' Reat. L-inkjesta maġisterjali se tistħarreġ il-fatti rigward in-negozjati li seħħew għal privatizzazzjoni tal-isptarijiet pubbliċi u li tara jekk in-nies kollha li kienu involuti f'dawn in-negozjati setawx ikkommettew xi ksur ta' liġi fil-kors tal-istess negozjati. Din hija t-telet darba li l-qorti iddeċidiet favur li ssir din l-inkjesta maġisterjali minkejja r-reżistenza ta' 3 ministri.